Għal-ħabta tas-satej ta' 2 wara nofsinhar nirien ħakmu parti minn lukanda ewlenija f'San Ġiljan. Nirien li żviluppaw fl-istors li jinsabu taħt il-garaxx. Qed jingħad li fl-istors seta' kien hemm xi karozza u anke xi diesel ta' generator merfuħ. Minnu fih fuq il-post marru membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kkontrollaw in-nirien. Intant l-ebda parti mill-lukanda ma ġiet effettwata minn nirien iżda bħala miżura ta' sigurtà, ir-residenti kollha ġew evakwati barra l-lukanda jew viċin il-pixxina li tiġi in-naħa l-oħra ta' fejn żviluppaw in-nirien. Winston Zara, id-direttur maniġerjali ta' dal-grupp ta' lukandi, kien fuq il-post waqt li kien għaddej it-tifi tan-nar. Kien hemm nar fl-istores mhux taħt il-lukanda, propjament taħt il-car park ta' barra tal-lukanda. Għandna bħala prekawzjoni evakwajna l-lukanda minn kulħadd, kemm bħala guests u kemm bħala ħaddiema. Bħala kawża tan-nar għadna ma nafux eżatt x'ikkaġuna din il-problema llum. Nisperaw li fis-sigħat li ġejjin insiru nafu daqsxejn iżjed fuq il-biċċa xogħol. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident.